Il-każi attivi ta' COVID-19 fil-Gżejjer Maltin issa qabżu l-400. Dan wara li fl-aħħar 24 siegħa ġew irreġistrati 100 każ ġdid ta' COVID-19 bit-total ta' każi f'pajjiżna sa minn meta bdejna nħabtu wiċċna mal-pandemija issa żdied għal 31,061. Ta' kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie spjegat li bejn is-Sibt u l-Ħadd fiequ 3 persuni oħra. Fortunatament ma kienet irrapportata ebda fatalità kawża tal-pandemija fl-aħħar sigħat u għaldaqstant l-ammont ta' vittmi għadu qed jammonta l-420, bil-każi attivi salaħqu l-457. Fl-aħħar 5 ijiem f'Malta u Għawdex ġew reġistrati 386 każ ġdid kif pajjiżna għadu kemm ħareġ minn ġimgħa illi fiha ra l-ogħla ammont ta' każi fl-aħħar 10 ġimgħat. Intant minn nhar l-erba' l-Gżejjer Maltin mhux se jkunu qed jilqgħu persuni li jiġu minn barra l-pajjiż li mhumiex ivvaċċinati bi sħiħ għajr f'dawk il-każi partikolari li jitqiesu raġonevoli mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Dan ifisser illi residenti Maltin u Għawċin li mhux ivvaċċinati mhux se jkunu jistgħu jsifru b'diversi persuni fuq il-medja soċjali jisqu li tali deċiżjoni hija waħda diskriminatorja. Filwaqt li l-awtoritajiet tas-saħħa komplu iħeġġu lil pubbliku sabiex jitlaqam, ġie spjegat li min jinsab barra minn xtutna preżentament u ġej wara li tidħol fis-seħħ din il-liġi jekk mhux imlaqqam jista' jidħol f'pajjiżna permezz ta' PCR test negattiv. Intant bost qed jistaqsu għalfejn la darba huma vvaċċinati b'mod sħiħ qed jitqiegħdu taħt kwarantina ta' ġimagħtejn u mhux ta' inqas. Filwaqt li insistew li minkejja s-sagrifiċċji kollha illi għamlu u minkejja li l-pajjiż laħaq il-herd immunity xorta waħda n-negozju tagħhom qed jispiċċa jolqot skoll ieħor wara l-ħafna illi ħabtu wiċċhom magħhom fl-aħħar sena u nofs.